F'konferenza tal-aħbarijiet it-tabib George Vella qal il-Gvern jgħid mod u jaġixxi mod ieħor. Semma kif il-Ministru Tonio Borġ ftaħar li jeżisti konsensus bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar l-affarijiet barranin, meta jumejn biss qabel il-Prim Ministru għamel dikjarazzjoni inaċċettabbli biex il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat skont huwa ma jkissirx ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. George Vella staqsa għal-Gvern qed jibqa' sieket dwar il-blata kontinentali minkejja l-fatt li l-Libja, it-Tunezija u l-Italja qed jgħidu li l-konfini territorjali tagħhom daħlu fuq dawk Maltin. Dan meta din is-sitwazzjoni jista' jkollha riperkussjonijiet dak li għandu x'jaqsam ma' esplorazzjoni u tfittix għaż-żejt. Dwar is-ħobijiet tat-Turkija fl-Unjoni Ewropea qal li la darba l-Unjoni Ewropea aċċettat li t-Turkija bħala pajjiż kandidat għandu jsir il-proċess ta' negozjati u wieħed jiddeċiedi minn hemmhekk. George Vella semma l-Partnership for Peace bħala eżempju ta' fejn l-istruttura parlamentari kienet injorata fejn tidħol il-politika barranija. Il-Kelliem Laburista l-affarijiet Ewropej Luciano Busuttil staqsa kif il-Gvern mhuwa jsemmi xejn dwar ir-ratifika tal-akta u dwar jekk hux qed isru tħejjiet għal meta Malta jkollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017.